Fit-tbassir tagħhom għas-sentejn li ġejjin l-ekonomisti tal-Bank Ċentrali ta' Malta qalu li tkabbir ekonomiku tal-pajjiż mistenni jibqa' stabbli, xprunat l-aktar mill-konsum tal-familji u n-negozji. Fost ir-raġunijiet għal dan it-tnaqqis fir-rati tal-income tax li daħal fis-seħħ mill-bidu ta' Jannar għal familji bit-tfal. L-esportazzjoni xprun ieħor fit tkabbir ekonomiku tul is-sentejn li ġejjin. Dwar l-impjiegi, il-Bank Ċentrali qal li tkabbir mistenni jimmodera gradwalment għal 2.8% filwaqt li r-rata tal-qatt għandha tonqos għal 2.8%. L-ekonomisti tal-Bank Ċentrali trattaw ukoll il-pagi u qalu li tkabbir mistenni jibqa' b'saħħtu iżda se jimmodera għal fatt li se tittaffa l-iskarsezza fis-suq tax-xogħol. Osservaw ukoll li l-inflazzjoni mistennija tonqos għal 2.3% din is-sena, 2.1% s-sena d-dieħla u 2% fl-2028. Dwar il-qagħda fiskali tal-Gvern, il-Bank Ċentrali qed ibassar li d-deficit se jkompli jonqos b'mod konsistenti minn 3% s-sena li għaddiet għal 2% fis-sena 2028. Dwar id-dejn tal-Gvern, l-ekonomisti tal-Bank Ċentrali qalu li dan mistenni jilħaq l-ogħla rata ta' 47.1% tal-ekonomija Maltija fis-sena 2026 qabel ma jonqos għal 46.2% sas-sena 2028.